minn post abbandonatu se l binja li tilqa fiħdana l-Kunsil Lokali tal-Birgu, imma mhux biss għax il ta' tas-sindku tal-Belt tal-Birgu, John Boxel, u għali l-qudiem dan il-post jibda jservi wkoll ta' mużew ħaj miftuħ għal pubbliku. Is-sindku e spjegana li l-pitturi li wieħed isib fil-binja tal-Kunsil kollha ġew irregalati lilu matul is-snin. Fos dawn insibu pitturi tal-Patri Dominikan mill-Birgu, Marius Zerafa, li ħalla din id-dinja ġimma biss wara li kinta ta' dawn l-opri lil boksol Waħda minnhom hija kopja ta' pittura minn Karavaggio li turi lil San Tomas iddaħħal subaw fil-kustat ta' Kristu. Pittura oħra turi l neputi tal-istess Patri Dominikan li kien l-ewwel Prim Ministru Malti Laburista Serpol Paul Boffa waqt li oħra sabet posta f'kamra biswiet is-sala ewlenija tal-Kunsill u turi lil-Papa Franġisku tolqot lajnija il-kallotta tal-Papa Franġisku u dinija l istorja waraja. Waqt l-udjenza li għamil kunnar terba, jena kelli l-ħsib li nitolbu l kallottra U xtrajt, għaluli minn ħanut apposta, xtrajta, ħatta miej, u waqt li ġi uħdinna bidejna, tlabtu biex nibdela. U ta' jeli. U moment emozjoni kbira, mux veru xew għalik ġofija ħafna zmin. Għajnejn boxel zebġu żebġu fid dmuħ meta kompla jirrakkonta dwar din il mal-Papa Franġisku. Barra minn tajtu itra, itra li fija u rejtu Taj, donazzjoni, miġbura minn kienet ta' monta għal ta' 5.000 euro, mux għalijħ, ma mux għal-Vatikan, mux għal-Knisja, għalijħ imma biex juzom, ma ta' kienet il-flus biex jgħam il-post addattat fejdaw kien li jordu fuq il-bankini u jorqdu barra matul il Biswit il-banda l bl-istemma tal-Konsil jolqtu ma l-oġġetti li morru ħafna l-ura fi z-zmin l-instabu għacċol ta' restaw li sar għall ewwel darba s-sena l-ohra fuq il-binja tal-Konsil. Dawn l-instabu fil-ġibjun tal-istess binja. Fos li xirem ta' pitturi li weħet jara fis sala ewlenija tal-Konsil tispikka pittura miqjusa speċjali mamula fuq il-kanvas bit-tema il-birgu fil-paċi maħduma fl-2015 mill-artist Spanjol Jose Maria Cano u li natat li lokal fjannar tal-2017. Din il-pittura li għanda tul tal-fuq minn 9 metri u baktar minn 3 metri u li tfakka l-450 anniversarju mill ġlieda erojka ta' ċittadini vittorjozjani soldati Spanjoli u l-kavalleri ta' San Juan fit toroq tal-birgu kontra l-imperu ottoman. Din il-pittura turi il gardiola tal-furjana fuq naha, l-esplora fuq wara, il-forti ta' Sant'Angelo bi switu l-Mużew Marittimu Bormla fuq l-isfond u parti mill-ponta tal-Birgu fuq in-naħa l-oħra. is kif waqt l li kellu ma kano xi żmien wara, jiskopri kemm din il-pittura hija xogħol verament imprezzabbli u li hi mit deb. U għażu xi ħadd għalli saqsih, orajt kienet mistoqsija antipatka u mux pulita, si ali, Ima, eh, et kunnaf. Kunnaf, kli, li saqsi donazzjoni kemmi. Għali, għali, għapasta, zaħta. Imma, eħ, rittin tinkunnaf hija ija kustjoni li kustjoni ta' insurance. U għetnejdlu, insomma, għetlu, għetnaħseb eh, li t-qom daqsek għalli leġon. Għalli t masterpiece, u meta għalli masterpiece jinfem t-kollox, u ma kompleċin staqsi. Għalli leġon, għalli s-għalli jidlek, dik il-konfidenza kollha għalli din għandek jinti pittura ta' si. miljon, U tista' tkun iktar. U pajt, esni għal miftuħa.